Gloria lil mulej. Eżis aħwa madwar Malta u għawdex, eżis ta' televizjoni, daw kolla li jintom t-segwu fuq YouTube u fuq Facebook. Dil-għawkom il-lejla ġewwa River of Love u għal dawk li t-segwu dal-messaġġ forsi anka matul il-ġurnata jew xi ħin ieħor jalla dal-messaġġ ikun ta' inkoraġġiment u talim u tisħiħ spiritwali għalik. Il-talim li bħalissa qed nagħmel daw l-aħħar 3 xhur kważi huwa it-talim fuq li inti spiritu għandek ruħ u tgħix ġo ġisem. U għal dawk li intom tixtiequ tisimgħu il-lezzjonijiet kollha hemm 15-il waħda fuq il-YouTube. Morru fuq il-YouTube, morru River of Love Christian Fellowship, River of Love Livestream u tistgħu tarawhom kollha qegħdin hemmhekk wieħed wara l-ieħor. Ejja nitolbu flimkien biex nilqgħu il-kelma tal-mulej. Missi Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Hija kelma ħajja, kelma eterna, kelma li ma tgħaddi qatt. Ġesu inti għettinna, id-dinja tgħaddi, kollox jgħaddi, imma l-kelma tiegħek hija dik li tibqa' għal dejjem. Għalhekk kellimna u trasformana u għatina qalb bil-ġuħ verament għalik u rċivi glorja u nur f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ħammorru naraw l-ewwel net u qabel kollox dar key scriptures li użajna għal daw il-15 il-lezzjoni. The key scriptures, dak li ngħidulhom aħna chiave bit-Taljan, skritturi chiave. U ħammorru fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23. Dawn please italmuhom sew daw l-iskritturi. Fihom ħafna xtomot daw l-iskritturi. Jekk kelli isem biex nagħti isem il dan il-messaġġ tal-lejla huwa għejn ruħek biex Alla jgħinek. Issa kif nitalmuha kif ħafna jgħiduha Malta di as such. Jiena nemmen il-kontra. L-ewwel jgħinek Alla mbagħad tgħin ruħek. Imma issa kif ħatifhmu il-messaġġ ħataraw għaliex semmejtu spiritu ruħ u ġisem huma subtitle bħala għejn ruħek biex Alla jgħinek. Mela, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23 Pawlu jgħid dan il-kliem u jgħidu permezz tal-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu u jgħidu lill-Kristjani kollha u jgħidu lill-Knisja. Alleluja. Grazzi Ġesu. Jgħidan. U Alla taslim iqaddiskom f'kollox u jżommkom sħaħ bla mittifsa u jżommkom sħaħ bla mittifsa fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Din l-iskrittura tallimna li aħna spiritu. Kulħadd jgħid jiena spiritu. Għandna ruħ u ngħixu ġo ġisem. Għal dawk li forsi ma semaw xejn minn dan it-talim, għal dawk li nesew, ħanejdu da xej basics, ħalli nkunu kollha fuq l-istess paġna. L-spiritu fil-Grik hija l-kelma pneuma, spiritu. Fil-Grik il-kelma ruħ hija l-kelma sukke. U fil-Grik il-kelma ġisem hija somo jew sumo. Illum kombinazzjoni qabel ma ġejtaw. Għalli dadi, Mikajas, għalli xħatitlaq pa dadi, għalli ħatitlaq. Għatlu għax il-xol tijaj, għatlu ix ħafna mis-xol tijaj unka tal-mami, u fil-għaxija. Għalli l-mami xtamil. Għatlu psychologist. Għalli iġifiri tara u t-studja fuq id-dinosaurs. Għatlu iwa naħseb kolla xi dinosaurs jiġu jaraw għaj. Għatlu le, pares li sama gist, psychologist. Għala għamela xaħġa jek ċinnaf ta' archaeologist. Minflok ħalla ta' mad dinosaurs. Vjak xi darba inti mort ant il-mara tiegħi, it-tifel tiegħi jaħsbek li inti dinosaur. Alleluja. Alleluja. Somma. U però interessanti il-xogħol tal-mara tiegħi bħala psikologa u dawk kollha li huma psikologi huma propja dawk. Jgħinu l-nies fl-erja tar-ruħ. Jgħinu fl-erja tar-ruħ.
Issa l-kelma suke bil-Grik hija l-erja dak li aħna ngħidulhom bl-Ingliż mind, soul, mind, will and emotions. Issa dawk it-tlieta jinfetħu jerġgħu ħafna iktar. Jiġifieri l-moħħ, il-ħsibijiet, l-immaġinazzjonijiet, l-idejat, l-emozzjonijiet, il-ħass, xi tħoss, għaliex tħoss ċertu ħass sewwa l-emozzjonijiet, il-ħsibijiet, l-idejat, kif tifhem, kif tara. Aħna kollha kemm aħna ġej minn pjaneta differenti. Aħna ġejna mid-dinja, kollha kemm aħna ġibna pakkett magħna. U dik id-dinja tagħna ġiet iffurmata hija r-ruħ tagħna, hija s-sukja tagħna. U meta terġa' tersaq lejn Kristu, tintaqa' u tiġi trasferit f'dinja oħra, f'realtà oħra li hija s-saltna Alla, hija d-dinja tal-kelma, d-dinja tas-sopranaturali, d-dinja tal-ispiritwal, id-dinja fejn ir-realtà hija Alla u x'qal Alla u x'inhu Alla u x'jgħid Alla. Allura, morru issa fi ktieb ta' Lut kapitlu 4. Ħalli ħandur magħkom illum l-iskitturi tal-bidunet li rajna ħalli nfakkarkom għax inna forsi għalkemm dejjem ngħidhom jiena ninsemmihom. Lut kapitlu 4 vers 12 il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija taqta' aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Hija tinfed u tifred minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu. Il-kelma ta' Alla simgħu ninnotaw intom. Fil-realm xjentifiku, ix-xjenza ma tafx tifred l-ispirtu mir-ruħ. Hija l-kelma li tgħinni nitgħallem kif nifred li mi l-ispirtu, li mi parti minni l-ispirtu u li mi l-parti minni ir-ruħ. Mingħajr il-kelma ma nafux niddexxirnuha. Amen. Hija tinfed il-kelma tal-Alla tinfed u tifred minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu u l-ġogi u l-modullun. U tarbel isma'ha, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Issa peress li l-ispirtu u r-ruħ huma tnejn f'wieħed, però fl-istess ħin mhumiex l-istess wieħed, ir-ruħ għandha ħsibijiet. Issa ġeneralment, dejjem, il-ħsibijiet tar-ruħ huma ħsibijiet tad-dinja. Il-ħsibijiet karnali. Il-ħsibijiet u l-femiet u l-immaġinazzjonijiet li aħna akkumulajna matul iż-żmien permezz tal-esperjenzi tagħna. Il-ħsibijiet tal-ispirtu tagħna huma l-ħsibijiet tal-Alla. Huma jiġifieri li il-kelma tal-Alla logos miktuba u l-kelma mitkelma tal-Alla permezz tal-ispirtu, Alla dak jikkomunikhom mal-ispirtu man-numa tagħna, jiltaqgħu mal-ħsibijiet tas-suke tagħna u jkun hemm il-konflitt. Nibdew il-konflitti. Ir-ruħ tiegħi, l-emozjoni tiegħi, l-immaġinazzjoni tiegħi jgħiduli biex nagħmel mod, imma l-ħsibiet tal-ispirtu muret miġdid tiegħi naf x'jgħidli huwa dak li jrid Alla. Qed tifhmu? Sakemm ir-ruħ tikber u tibda timmatura. U mbagħad meta tiġi tersaq u tiġi u tikber f'ċertu livell ta' maturità, ir-ruħ, is-suke, l-emozzjonijiet, il-ħsibiet u l-femiet jibdew jaqblu u jkantaw l-istess innu tal-ispirtu. Amen. Dak ikun il-Kristjan matur, il-Kristjan ifformat, il-Kristjan li qed isir jixbaħ fil-spirtu, fil-ruħ u fil-ġisem lil Alla fil-kompletezza. Amen. Kif Alla ħalqek għandek tkun. Alleluja. Issa, illum ħammorru malajr biex nfakkarkom biex illum peress li ħanitkellmu fuq għejn ruħek biex għejn ruħek. Mhux għejn l-ispirtu tiegħek. Għejn ruħek. Issa Alla ħalla fidejk biex tgħin ruħek. Issa tinsiex
din hija l-15 sija lezzjoni. L-ispirtu tiegħek Alla ħadu over. L-ispirtu tiegħek huwa tiġa bil-qiegħda ma' Alla. Ftakru għadi. Your spirit is already seated with Christ at the right hand of God. L-ispirtu tiegħek huwa tiġa poġġut bil-qiegħda fl-istess livell ta' Kristu. Ħanarawhom malajr u mbagħad immorru lura fuq ir-ruħ. Halleluja. It-tieni Korintin kapitlu 5. Grazzi Spiritu Santu li inti tgħinni biex ngħin il-poplu tiegħek. Vers 17, meta wieħed jingħaqad ma' Kristu isir ħolqien ġdid. Ħolqien ġdid. Din hija xi ħaġa powerful darba kont kellimtkom fuqha. Alla krea 6 ijiem. Fis-7 ijiem straħ u fit-8 jum beda joħloq. Aħna we are the new creation. We are the 8-day people. Eternity. That's eternity. That simple as 8. Eternity, simple. Amen? Aħna ħolqien ġdid. Li bħalu ma kien hemm qatt qabel. Qatt ma kien hemm qabel, għax inkella mhux ġdid. Sewwa, morru fl-ewwel Korintin kapitlu 6. L-ewwel Korintin 6. Din hija wkoll waħda mill-iskritturi favoriti tiegħi, vers 17. Skrittura tal-bliħ din. Min jingħaqad mal-mulej u spiritu wieħed. Issa, ċertu translations ħatejdlek u ruħ waħda. Issa dik il-kelma jekk tmur tara fil-Grik hija l-kelma spiritu mhux ruħ. Ġifieri mhux il-kelma suke hemmhekk fil-Grik. Juża l-kelma numa. Anyway, huwa spiritu wieħed. Mela jiena u inti mill-realm spiritwali, għandek il-realm spiritwali, għandek il-realm fizikali u għandek il-realm roħali. Li m'għandniex kelma li bil-Malti. Spiritually, soulishly, physically. Amen? Halleluja. Ma meta jiena u inti naqdu ma' Kristu, l-ispirtu tiegħi u ta' Kristu mhux tnejn huma wieħed. Qed tifhmu aħwa? L-ispirtu di għattilkom fil-bidu ta' dan it-talim. L-ispirtu tiegħi huwa perfett. In-numa fi Kristu tiegħi hija perfetta, bla dnub. Qed tifhmu aħwa? Issa ngħix f'ġisem li huwa mlebleb kontinwament għad-dnub. Għad nistragilja ma' ruħ, ħsibijiet u femmijiet u immaġinazzjonijiet li peress li għamlet ħafna snin tgħid iva lil-ġisem u tgħid iva lid-demonju u tgħid iva lid-dnub, meta tersaq lejn Kristu tibda it-trasformazzjoni. Tibda l-fejqan tar-ruħ u Alla jissa jtik il-qawwa permezz tal-ispirtu tiegħu mal-ispirtu tiegħek biex tgħin ruħek. Qed tifhmu issa? Alleluja. Grazzi mulej. Mela, ħanorikom xi ħaġa interessanti. Ġieli kemm darba rajnija ma hija skrittura potenti. Efesin kapitlu 1 vers 20. Din hawnhekk titkellem fuq il-pożizzjoni tagħna fi Kristu. Efesin 1 vers 20. Daw l-iskritturi immeditawhom sew. Mela, ħanibda minn vers 17. Pawlu qed jitlob li aħna narfu x'inhu l-kobor bla qies tas-seta tiegħu fina. Il-kobor bla qies ma tistax tkejlu li hemm fina. Skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu, meta qajmu mill-imwiet u qiegħed lil Kristu fil-lemin tiegħu fis-smawiet. Il-fuq minn kull saltna, mela Kristu huwa fuq kull saltna, Kristu huwa fuq kull seta u fuq kull qawwa u fuq kull ħakma.
Il-fuq Kristu huwa llum bħalissa il-fuq minn kull isem. Bħalissa Kristu huwa l-fuq minn kull COVID u korona. Wow! I want to chew that again. Kristu bħalissa huwa l-fuq minn kull isem. Cancer, tuberculosis, addiction ta' droga. Kristu u l-isem tiegħu Ġesu huwa l-fuq minn kull marda u virus u pjan diaboliku. Mhux biss issa, imma anke fi żmien tal-2020 u 2021. Imma wkoll iva għal kull żmien li ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh. Fejn hu riġlejh? Riġlejh how? River of love. Għandi abtit nibda politika fuqha palissa, ma ħjar għandi. Aħna riġlejh. Anke jekk tgħidli passer imma jiena kull ma jiena dudu. Jekk inti dudu mqarħ dej subajh ta' difrejh ukoll taħt iċ-xitan ukoll qiegħed taħtek. Alleluja. Anke jekk l-inqas wieħed, anke jekk inti biss id-difer ta' subaħ iżgħir, kollox qiegħed taħtek fi Kristu. U għamlu r-ras fuq il-Knisja kollha li ġismu. Li l-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Samorru kapitlu 2. Mela aħna għandna kif rajna li Kristu ġim qajjem u mpoġġut fuq kull isem, fuq kull qawwa, fuq kull ħakma, fuq kull awtorità. Kull ħaġa li għandha isem Ġesu huwa fuqha. Imma tbaqa' oħra, biċċa oħra mill-equation. Vers 6. U għajjimna miegħu meta qam Kristu għajjem lilna miegħu. Ħanilek x'ma qal xem. U għajjimna warajh. Le aħna mhux warajh qomna, aħna miegħu qomna. Meta qam Kristu qomna miegħu. U għedna lilna miegħu fis-smawiet ma' Kristu Ġesu. Fuq kull ħakma, fuq kull qawwa, u fuq kull seta, u fuq kull isem, mhux biss ta' din iż-żmien, imma ta' kull żmien anke li għad liġi. Mela aħna miegħu qegħdin fl-ispirtu fuq kull qawwa ħakma awtorità u kull isem diaboliku u kull pjan li ġej minn qiegħ l-infern jiena u inti qegħdin kollha fuq daw kollha f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Din hija l-kelma tal-mulej. U għaw xieħut li jgħiduha u minna ma jemnu xejn. Anyway, ma jimportax, imma aħna nemnuha kollha. Speċjalment min jien illum fil-wir tiegħi fi Kristu. Amen. Halleluja. Amen. Anyway. Mela aħna fl-ispirtu, il-problema mhijiex l-ispirtu mwilet miġdid tiegħek. Amen. ċara di daħluha fil-pedamenti u f'kull rokna u kurtur ta' moħħok. U tal-ispirtu tiegħek u tal-ġismek u tal-ruħek, kull imkien. Ma issa l-istragel il-battalja hija the unrenewed mind, the unrenewed thoughts, the unrenewed feelings. Dik il-battalja, ismawni aħwa. L-unika parti minni li għandha d-deċiżjonijiet hija l-ispirtu u r-ruħ. Il-ġisem ma jiddeċidix. Il-ġisem biss vessela li waslek għal fejn tiddeċidi. Il-ġisem ma jistax waħdu u jagħmel li jrid. Il-ġisem biss imur fejn jew l-ispirtu jrid imur, jew fejn ir-ruħ jrid imur, jiddependi lim waħda iktar b'saħħithom. Suppost l-ispirtu iktar b'saħħtu, imma jekk jiena ma nsaħħaħx ir-ruħ, l-ispirtu jispiċċa jagħtu jwerzaq u inti tibqa' għaddej xorta waħda. Dak li trid tagħmel. Qed tifhmu aħwa? Qed tifhmu hawnhekk aħwa xi ħaġa? Halleluja.
Issa, mela issa ħanistudjaw naqra r-ruħ illum iktar bis-soltu. Ir-ruħ tagħna fi għal-fehmiet kif tifhimha, kif tara l-affarijiet, kif tħoss l-emozzjoni tiegħek. L-idejat tiegħek li ġejjin mid-dinja, il-will tiegħek, ir-rieda tiegħek. Ir-rieda tiegħek. Meta Alla, pereżempju, qal lill-profeta biex imur Nineva, Ġona, mhux ġismu qallu ma jrid imur. Ir-ruħ ta' Ġona ma rridx imur. Jekk xi darba l-mulej qallek biex inti tagħmel xi ħaġa u inti ma għamiltix, u inti mwieled minn ġdid, l-ispirtu tiegħek rid mal-ewwel jgħid iva, amen. Imma r-ruħ tiegħek kellek il-will tiegħek għax inti meta sirt Kristjan Alla ma neħħilekx il-freedom of will, freedom of choice. Qed tifhmu? Ħadd ma jsir Kristjan b'kombinazzjoni, kulħadd isir Kristjan b'għażla. Amen, ir-rieda ma jneħħilekx il-mulej. U għandek bżonn ir-ruħ għax inkella tiġi bla rieda. Inti Alla jrid li inti r-rieda tiegħek tmil lejn ir-rieda tiegħu. Amen. Halleluja. F'kull erja ta' ħajtek. Issa, mela din ir-ruħ issa għandha bżonn tiġi mfejqa, restaurata, imġedda. Ħanaraw xi skritturi li ġieli rajnihom imma nerġgħu narbluhom. Morru Romani kapitlu 12. Romani 12. Dawn il-ħsibijiet, dawn il-prinċipji nista' jiena nużhom meta niddilja ma' wliedi, meta niddilja mal-mara tiegħi, meta niddilja man-nies li nintaqa' magħhom. Dawn ma' prinċipji li jiena nużhom. Pereżempju, bħalma tafu jiena wiċċi huwa popolari fuq Malta. U mhux l-ewwel darba li jkolli xi tentazzjoni biex nirrispondi lil xi ħadd skont ir-rieda tiegħi. U jekk toħroġ ir-rieda tiegħi mhux ħajder Kristu, ħajder Gordon, il-Gordon li mhux moħbi fi Kristu. Jiena u inti suppost moħbija fi Kristu. Imma x'għaltan noħorġu nittawlu naqra. Allura, jekk jiena u inti ma noqogħdux attenti, nispiċċaw nirrispondu mir-rieda u mill-fema u mill-emozzjoni tagħna mhux min kif jagħmilha Ġesu. Mhux kif jitkellem Ġesu. Amen. Halleluja. U hemmhekk irridu noqogħdu attenti. U għalhekk importanti vitali li inti taqra l-kelma kuljum. Għax il-kelma hija l-ikel ta' ruħek. U hemmhekk qed ngħidlek letteralment, mhux just hypothetically, letteralment il-kelma hija l-ikel ta' ruħek. Issa, meta aħna ngħidu nikbru spiritwalment, għalkemm naċċetta, però teoloġikament hija inkorretta. Aħna nikbru ruħament. Mhux spiritwalment. Għax l-ispiritu tagħna diġà perfett. L-ispiritu tiegħek diġà daqs Kristu, ġgant. Imma meta titma' lil ruħek il-kelma tiegħek tiekol u tkun b'saħħitha. Meta tibda tabbanduna l-kelma, tibda taġixxi xi trid int, kif jidillek int, kif tifhimha int, kif jidillek inti. U tibda tuħu għalik fuq iċ-ċaċċati u tibda tara u dak li assolutament ma nfeħx importanza, tibda taħseb li huwa l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja, meta għal Alla ma jiswa assolutament xejn. U tispiċċa tiġi targumenta miegħi, targumenta mal-mara, targumenta mal-raġel, targumenta mal-leaders, targumenta mad-djakni, targumenta mal-għaxer, mal-griter. Għaliex? Għax ir-rida tiegħek qed tirrenja, mhux ir-rida ta' Kristu. Allura l-moment li ma tgħaddix ir-rida tiegħek, toffendi ruħek. Mbagħad ngħidu praise the Lord, I'm a Christian. Allura inti qed tiġixxi ta' karnali immatur, immexxi mill-ego tiegħek.
minflok minn Kristu. Amen. U hemmhekk jekk din il-kelma għadha kif laqtitek u għettejnek u ħin tajjeb li tindem issa stess. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Però jekk ma taqrax il-kelma aħwa, tinxef. Jekk ma tixxirikx, tinxef. Tinxef. Mhux jiena irrid inkabrek, jiena nagħmel xogħol bħala passer u waħda mix-xogħol tiegħi huwa li nitma' il-merħla talla, il-kelma talla, però ma tistax tiddependi fuq ida hija. Tiddependi inti kuljum titqatta' ħin fil-kelma, kuljum ma tistax taffordja. Illum il-ġurnata sfortunatament kulħadd biżi u tinstema' naqra forsi naqra bombastika di, però jekk għandek bżonn tidħol fit-toilet u tpoġġi fuq it-tron u taqra l-BBM aħjar minn xejn. Issa, hopefully, dak ma jkunx l-unika post li inti tfittex il-mulej. Sewwa, imma jekk forsi għandek ġurnata busy u forsi m'intix tlaħħaq, almenu meta ħanejlek, when God calls, you can say wait. When nature calls, you don't say wait. Meta Alla jsejjaħli, stenna. Meta n-natura jsejjaħli, u zaqqek tibda duġek, hemmhekk ma tistenna ta'. Hemmhekk kollok tobdi. U ħafna minnkom tobdu n-natura tagħkom. Ħafna iktar milli tobdu lil Alla. Prova mela, għamel ġimma tgħidilha stop, stenna li natura. Kemm ngħidulu stenna mulej? M'għandix ħin. Halleluja. Anyway, Romani kapitlu 12, vers 1-2, skrittura ta' fuq di suppost, nitlobkom l-aħwa għal ħnina ta' Alla. Offru ġisimkom b'sakrifiċċju ħaj qaddis jogħġob il-Alla. Jiġifieri, għatejdu nitkellmu fuq għadi, għax issa l-ġisem, imma jiġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Timxux ma' xejra ta' din id-dinja, mal-femiet ta' din id-dinja, kif tifhimha din id-dinja. Iżda inbidlu, jew kunu trasformati. Billi femietkom jiġu mibdula, imġedda. Biex isaħħilkom tarfu, jismawni, meta ħsibijieti, femieti, l-emozzjoni tiegħi jiġu mibdula bil-kelma, ħajibda jirnexxi li naraf x'inhi rridet Alla. Ħanerġa' naqra ħilkom. Mela ma nimxix ma' xejra ta' din id-dinja, ma fejn id-dinja tittiġbdek, iżda konxjament inbiddel, mhux Alla jbiddilni, jien inbiddel li l-nifsi. Smajta di? Biddilni mulej. All right, Alla ma jbiddlek. Ma għatax ħajuża. Il-kelma. U jżomkom mingħajr ma tkunu mittifsa fl-ispirtu fil-ruħu fil-ġisem. Alla jżomna, li tal-lum ma jżomna Alla. Ma waħda jżomna by position, by being born again. Waħda jżomna, per eżempju jiena, ħantikom eżempju. Jiena nagħmel ma nistax insir iktar milli jiena it-tifel Tommy u missieri. Positionally, dak kollu li jiena nista' nkun diġà jien. Positionally jiena spiritualment, ma nistax iktar nkun iktar iben Alla milli jien. Diġà jien iben Alla l-ola. Bħalkom, ta' ġifieri, mhux iktar minnkom. Dak positionally. Imma nista' naġixxi ta' ħanżir. Avolja nwilet minn ommi u missieri, u avolja nkun nwilet minn Alla, tista' taġixxi ta' ignorant, ipokritu, karnali, toffendi lil Alla, tiskandalizza l-Kristjani. Avolja nwilet minn Alla. Qed tifhmu? Mela pożizzjonalment aħna diġà wasalna. Mill-lat tar-ruħ issa jien irid nagħmel xi ħaġa fuqha. Però mhux bis-saħħa tiegħi tiġi qalli bil-kelma tal-Alla stess. Bil-kelma tal-Alla stess. Halleluja. Grazzi Ġesu.
Ma nimxix ma' xejra ta' din id-dinja. Ma nħallix id-dinja tiġbidni. Ma nħallix id-dinja tiddeterminali ħajti. Ma nħallix li news tal-ebda stazzjon jiddeterminali ħajti. Għax jiena minix għalkemm ngħix din id-dinja, imma minix ta' din id-dinja. Halleluja, grazzi mulej. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Amen, mela jiena ma nimxix ma' xejra ta' din id-dinja, iżda nbiddel kif nifhimha, nbiddel li l-nifsi kif nara, nbiddel il-femit tiegħi, ħalli bekk biex kif nbiddilhom. Bekk inkun nista' naraf xiri Alla minni. Taf kemm jitolbu nies, Lord, show me xi minn għandi. Iftaħ il-Bibja u jgħidlek ħasra. Mhix daqshekk ta' barra minn hawn biex jorik xiri minn għandek. Faċli. Ibda ftaħ il-Bibja, jibda qra, immedita u tkun taf xiri minn għandek Alla. U ħafna forsi anka forsi taraw fuq televizjoni, jiena ma nafx xiri Alla minni, aqra l-Bibja. Tkun taf xiri minn għandek. Tkun taf mara xirit minn għandek biex kif taġob il-żewġek. Tkun taf raġel xirit Alla minnek biex taġob il-martek. Tkun taf inti missier għom kif Alla jrid minnek biex trabbil l-ulidek. Tkun taf Alla xirit minnek biex tagħmel minn flusek. Tkun taf xirit Alla minnek x'missjoni u sejħa Alla għandu għalik. Ma għandek bżonn il-Pastor Gordon jgħidlek. Pastor Gordon bħalma Alla għajjem pastors oħra u għallima u apostli u teachers u profeti. U għabbis vuċi li għet jgħidlek, wake up! That's all. Ma bħal l-izveljarin tista' titfiħ. That's it. Fil-veru sens għal-kelma, aħna naħsbu l-izveljarin jew l-alarm għajjimna. Le, jien inqajjem li l-nifsi. L-alarm għajjimni. Wake up! Kammel darba jtlu? Switch off. Ġarrad. ħafna minnkom kull jum tamlu għaddi spiritualment entom. Smajtu l-pastor, smajtu evangelist, smajtu preaching, rajt il-kelma, switch it off. Kompli orqot. Orqot il-raqda tal-mewd. Amen? Mela nbidlu u ġeddu femitkom kif tifmuha, ibdluha ifmu kif tifmu l-affarijiet ifmuhom. U ibdew ifmuhom kif jifhimhom Alla. Ħalli issa tarfu x'inhi r-rieda tal-Alla u x'inhu tajjeb u x'inhu oġbu u ma joġbux. Le Alla ma jħobbx kollox. Għax kulħadd jaħseb illum il-ġurnata. Mhux kulħadd ħafna. Jgħidu Alla mhux kulħadd iħobb Alla jħobb lil kulħadd. Imma jgħidli dil-mistoqsija għaliex mela Alla wissa li ħafna tintilfu. Il-kustjoni mhux kemm Alla ħobb nies, kemm nies iħobbu lil Alla. In-nies qegħdin jintilfu. U qed jintilfu mhux għax Alla ma jħobbhomx, imma x'huma ma jħobbux l-Alla. Alla tiġa salvak, tiġa għamillek is-salvazzjoni lesta u triq lesta. Grazzi mulej xi ħadd illum rajt video vera berkni. Xi ħadd qal lil xi ħadd qallu ma hekk Alla huwa tajjeb. Għaliex jibat ħafna nies l-infern. Le, għallu sorry ta' għallu Alla ma jibat il-ħat l-infern li dina fu aħna Alla ma jibat il-ħat l-infern. Għallu fil-veru sens għal-kalma aħna twilidna u konna mal-ewwel tiġà destinati għall-infern. Alla kull ma millek huwa għamillek triq ta' salvazzjoni biex jekk inti tarfu minflok tibqa' sejjer l-infern. Tmur il-ġenna, imma mingħajru ħad tibqa' sejjer l-infern. Mhux Alla jibatek l-infern. Aħna tiġà il-moment li twilid f'din id-dinja int id-destinat għall-infern. Imma Alla dak way biex issalva u jekk tirriġetta dik l-unika way, tibqa' sejjer dritt, dak li minn kollox dejjem kont sejjer dritt biex tagħmel, ħadd tkun tibqa' sejjer tagħmlu l-infern. Alla ma jbatekx l-infern. Imma jekk inti ma tkunx taf ir-rida tiegħu. Twaħħal f'ħadd, la toqqas fil-qassisejn u laqqas fil-patrijiet u fuq is-sorijiet, anke dawk li babsu tfal, għamlu ħażin, abborrenti u jekk ma jindmux imorru l-infern. Imma nux li toqgħod waħħal fihom għax ma tix imxi wara l-mulej, jew ma tix tiġi l-fellowship imħabba fihom, qalbi, dawk ħajatu kont il-Alla u inti titagħti ieħor ta'.
Halleluja, jiddispjaċini għal dawk li ġew abbużati, jiddispjaċini dak li weġġathom ir-reliġjon, jiddispjaċini dak li weġġathom il-Knisja, imma ejja nkunu fair, ejja nkunu integri. Ara ma taħsibx li xi ħadd ħajmur l-infern għax xi ħadd batu hemm. L-infern tmur jekk trid int. Speċjalment wara tkun smajt preaching bħal di, smajt il-programmi ta' bejtek, smajt evangelisti oħra, għandek x'in trid ta' available qudiem għajnejk il-kelma u tista' tiftaħha u taqraħa biex int ma tmurx l-infern. U jekk xi ħadd weġġek, x'issa ngħidlek, I'm sorry, però join the club. Aħna kollha konna nweġġajn b'xi mod jew ieħor. Min ommu tal-qitu, min misseru abbużaħ, min għala xi xeba, min ġi majjar, min ġi mrobbi fi drogi, min ommu missiru mitlu meta kien żgħir, min rabbitu n-nanna. Il-soċjetà mimlija tifrik. Imma mhux kulħadd jibqa' jgħix ta' vittma, xi ħafna li qamu u qalu jiena rid ngħix ta' vittorjuż, mhux ta' vittma aktar, f'isem Ġesus Kristu. Halleluja! Amen. Għalhekk jiena nifmek u nitħassrek u ngħadrek sa ċertu punt jekk għandek xi vizzju ta' droga, nifmek, naf li mhux faċli, jekk għandek xi vizzju tal-pornografija, naf li mhux faċli, jekk morton tixtri minn tiġri man-nisa jew mal-irġiel jew ma' tnejluma, naf li mhux faċli, imma lek għandek bżonn il-Ġesu Kristu għax li kienet faċli diġà waqaft. Mhijiex faċli bis-saħħa tiegħek infatti, anzi Ġesu jgħidlek impossibbli. Għalhekk għandi bżonn il-Ġesu. Hello! Mela għajx inu dak li qed jaksek u dak li qed jirkbek u dak li qed jaħkmek huwa l-istess l-antidot il-risposta li hija l-istess waħda l kull wieħed minnha Ġesu Kristu ta' Nażaret u biss triq il-ħajja u l-verità. Halleluja! Amen. Jien jiddispjaċini għall-stupidaġġi tiegħi stess. Għax jien naf il-verità u xi kultant ċerta nisbalja. Bħalkom. Imma m'għandi skuża ta' ma ħadd minnkom m'għandkom skuża. U kemm il-wieħed minnkom li taraw il-programm ta' ħabbejtkom m'għandkom skuża ta' undim Alla. Għax jiena nintaqa' ma' ħafna nies Maltin, jgħidu li semmilix reliġjon ta' għax jiena ma rridx naf bil-Knisja, jaħsbu li għax il-Knisja għalkemm ma nemminx li kollha ta' ġew weġġa mill-Knisja. Imma iva naw kien hemm nies li ġew weġġa mill-Knisja u minn kwalinkwa Knisja, wara kollox il-Knisja id-nies. Inti imkien ma' Ġesu Kristu għallek imxi wara l-Knisja, inti jekk kont ta' Kristu inti parti mill-Knisja actually. Sewwa, il-Knisja int mhux il-binja ta' u t-suntiru u l-kampanari, dik mhux il-Knisja. Dak tista' tagħmlu mużew tal-antikitajiet. Halleluja. Imma il-Knisja hija l-poplu. Jiġifieri meta jiena qed ngħid kontra il-Knisja qed ngħid kontra tiegħi nnifsi. Għax il-Knisja hija l-poplu talla. Issa hemm nies li nipprova jekk jista' jkun li jekk ma jridux jafu vera Alla u anke jsejħu Kristjani nsara Kattoliċi whatever, nipprova naħrabhom, inħobbhom naħfrilhom imma forsi ma nistax noqogħdu fl-istess ringiela. Għax pereżempju xi ħadd ikollu għalik, imma ċarta titaħfrilhom. Xorta titalaq ħalqek u titlob għalihom u tberikhom. Sewwa, imma inti titħobb, tittaħfer u inti unut li noqgħod ngħid għax jiena ma rridx imur il-fellowship għax hemm dak. Għax jiena ma rridx imur il-komunità għax hemm dik. Ismawni, ma inti tħadd tispiċċaw m'intix ħadmu il-ġenna għax hemm dak ukoll. Mela ħibu l-infern. U dak ħajkun hemm ukoll. Xorta ħassibu. Mela neħjajnek fuq il-bniedem. Ġeremija 17 vers 5. Neħjajnek fuq il-bniedem, poġġajnek fuq Ġesu Kristu. Sewwa imxi ġri tiġrija tiegħek, halleluja itma' il-kelma Alla ħalli ssaffilek ruħek, tirrestawlarek ruħek, kun taf ir-rida Alla għalik u inti tgħix u inti tkun twelid mhux biss timla l-vojt għax hawn l-ispazju, imma tkun twelid biex twettaq pjan glorjuż divin li Alla għandu ddiżinjat apposta għalik. Halleluja! Gloria al mulej. Thank you Jesus. Halleluja. Grazzi Ġesu. Aħna kollha kemm aħna għandna ruħ li ġiet fractured, li ġiet imweġġa, għandna skars, għandna feriti fir-ruħ tagħna. Ir-ruħ tagħna għal darb'oħra hija l-emozzjonijiet tagħna.
Meta inti għandek persuna li ġiet abbużata tifel ta' żgħira, jew tifla żgħira abbużati, jew raw il-mami u d-dadi jiġġieldu minn filgħodu flaxija, jew ra li d-dadi jiġi fis-sitta ta' filgħodu wara li jagħmel lejl jonfoq il-paga supposta tfal, dak affarijiet li għedek tfal tiegħek qed tweġġaħħom. U għaw minnom li jiġu River of Love u id-dun hawnhekk illum jisimgħu il-kalma talla. Ma qalux għax il-papa kien hekk, jew għax in-nanna għamlet li hekk, qalu lejna rrid nimxi wara Ġesu Kristu u għamlu deċiżjoni fil-ħajja tagħhom. Halleluja. Amen. Għaw min ġi bulid. Għaw min kiber marit. Naf min, per esempio, għamel rusma ta' ġranet, ġimat, snin, sptar diħal u sptar ħireċ. Għaskola ma jaf minħabba kellu jimmissja rusma ta' skola, jew għajqi. Imma l-lum sab il-Kristu, l-lum sab il-motiv ta' ħajtu, sab l-skop li għandi skop il-ħajja tiegħi. Grazzi Ġesu, it's never too late, għandi tama, għandi futur. Ġesu Kristu għal risposta għalija. Amen. Għalek min jgħat juża l-iskuża għax il-mama u d-daddi, u għax il-pastor, u għax il-qassis, u għax l-isqof, u għax il-patri. Imxi wara Ġesu Kristu l-abda għed minnom. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jina nsarraħ qalbi li Alla ma għalix għafda l-kulħat, għalli ħobb il-kulħat. U ma nafdax il-kulħat. Jina u inti maħnix, Alla ma kmandanix biex nafda kull wet minnkom, ovvjament, jiddependi fiex u safli mal-vil. Imma nafda l-bniedem jekk he earns my trust u jrid jirbaħ il-fiduċa tiegħi, imma li nħobbok iva u nixtieqlek il-ġid u nitlob għalik. U meta qed nagħmel hekk l-iktar ġid li qed nagħmel għalili. Bis-serjetà ngħidilkom. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ħafna mid-drabi aħna kollha għaddejna minn xi esperjenza li ħalletilna esperjenza ħażina, weġġat fil-ħajja tagħna li meta niftakruha jerġa' badna jew rabja, jew biki, jew depressjoni. Daw huma affarijiet li meta aħna nħallu l-Alla permezz tal-Ispiritu Santu l-kelma tal-Alla ifejqilna ruħna nirbħu fuqhom. Halleluja, grazzi Ġesu. Gloria lilek Missi Qaddis. Morru fi ktieb ta' Ġagbu, kapitlu, anzi morru fi ktieb ta' Ġwanni. Il-lejla, ftit minuti oħra, ħanejdilkom kif intom tistgħu tgħinu ruħkom waqt li Alla jgħinek. Morru fi ktieb ta' Ġagbu. Insomma, Ġwanni tilkom, morru Ġwanni tlieta. Ġwanni tli. Vers 9. Nisimawa. Aziz, nitlob il-Alla. Dak kien Ġwanni, l-apostlu, dak li kien l-iktar wieħed maħbub minn Kristu. Sawa, u dan mimli bil-Spiritu Santu, bniedem li jgħix ukoll ħajtu kollha fuq din l-art. Weta il-pjan tal-la fħajtu kellu l-Apokalissi kitbu dan l-istess wieħed Ġwanni li kellu rivelazzjoni tal-Apokalissi kollha. Amen. U jaf sew ir-rida tal-la. U wara x'talab. Li Alla li kollox imur lek tajjeb. Li kollox imur lek tajjeb. Kulħadd jgħid kollox. U tkun b'saħħtek. Issa jridu naslu għalija meta nibdew nitkellmu fuq il-ġisem. Tkun b'saħħtek. L-istess bħalma inti sejjer tajjeb fruħek, tifmu waħwa, li l-bnidem Kristjan jekk irid jara l-milja tal-Alla f'ħajtu, irid ikollu ruħ b'saħħitha. L-ispirtu tagħkom kollu b'saħħitu għax huwa l-ispirtu ta' Kristu. Għax-spirtu ta' Kristu, l-ispirtu tiegħek maqgħud ħaġa waħda fi Kristu. Sewwa, imma mhux kollha kemm intkom għandkom ruħ b'saħħitkom u għalhekk qed titkaxkru u għalhekk ix-xitan ikaxkrek xi kultant. U ġewt minnkom mhux xi kultant ikaxkrek, qed ikaxkrek fil-ħodu f'nofsinhar fil-ġejja. U Kristu diġà qallek għandek il-vittorja, għandek ir-rebħa, għandek il-qawwa, għandek il-kelma tiegħi, għax akbar dak li hemm fik minn dak li hemm fin-dinja. Imma trid tittemmina, trid tirċeviha, trid tiddikjara, trid tomoda, trid timmedita. Amen. Halleluja. Mela aħna nafu li kollox imur tajjeb jekk ruħi tikber. Jekk is-sukja tiegħi, jekk l-emozzjoni tiegħi, l-idejat tiegħi, il-feelings tiegħi, il-femiet tiegħi jikbru jiġu trasformati mibdula skont
xem miktub fil-kelma tal-Alla, jien ħanikber u ħankun ġgant minn ġewwa. Halleluja. Ma noqgħodx nieħu għalija fuq il-bulwat u ċuċati, ma noqgħodx naqa' fil-ġisem u noqgħod inżomm l-offens. Dak min iżomm l-offens huwa l-iktar bniedem karnali. Imma pass inti ma tafx minn xi għaddej. Insuppost laqqas għaddejt minn xi int mitt suppost. Il-bniedem mejjed ma jistax iżomm offens. Il-bniedem mejjed ma jistax jgħid ma rridx naħfer. Il-bniedem mejjed ma jistax jgħid jiena ma rridx nimxi l-qudiem għadni mwaħħal. Halleluja, grazzi mulej. Morru issa fil-ktib ta' Ġagbu kapitlu 1. Ġagbu kapitlu 1. Ġagbu chapter 1 verse 21. Nismaw kemm sabiħa din. Mela aħna llum ħanfejqu lil nfusna kif permezz ħanaqbad il-kelma tal-Alla li Alla tani. Tinsiex il-kelma hija xabla tal-Ispirtu. Il-kelma tal-Alla hija l-ikel għar-ruħ tal-bniedem. Il-bniedem ma jgħix bil-ħobs u bl-imma bisema b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Halleluja, grazzi mulej. Mela, neħħu għalek minn fuqkom kull ma mniġġes u kull fdal ta' ħażen. Mela min neħħih dan? Aħna neħ, mux Alla jneħħih, jien neħħih. U nilqa bil-ħlewa l-kelma mħawla fija, min jilqaħħa? Jien nilqaħħa. Mela l-Ispirtu jien nilqa fruħi il-kelma tal-Alla. Nilqa bil-ħlewa l-kelma mħawla fija li tistassa is-salvali ruħi, li tirrestawrali ruħi, li tġeddid li ruħi, li tġeddid li kif naħsibha, kif inħoss, kif nara l-affarijiet, l-emozzjonijiet, l-immaġinazzjonijiet. Il-kelma tal-Alla mħawla fl-ispirtu tiegħi, il-kelma tal-Alla mħawla jiena kilta meditajta għalek bħal mera meta tħares lejha u meta tħares lejha tibda timmedita ħalli meta minn fuq barra tidħol ġewwa tippossa dik u tbidlek kif tara l-affarijiet. Halleluja, glorja lil mulej. Grazzi Ġesu. Issa ħana norikom xi ħaġa oħra. Isma'wa l-ewwel Pietru kapitlu 1. L-ewwel Pietru kapitlu 1. Mela jien, l-Ispirtu jien infejjaq bil-kelma tal-Alla ir-ruħ jien. L-Ispirtu jien bil-kelma tal-Alla infejjaq lir-ruħ tiegħi. Is-suke tiegħi. L-emozzjonijiet tiegħi, l-idejat tiegħi, l-ħsibijiet tiegħi, il-ħass tiegħi, is-subconscious tiegħi. Jekk għandi l-weġġat il-kelma tal-Alla tfejjaqni. Amen. Grazzi mulej. L-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 22. Ejja nikbru, ejja nimmaturaw, ejja nifqu nagħmlu l-skużi, ejja nifqu waħlu f'dak u f'dak li u f'dik u f'dak. Halleluja. ħadd minna muħanidru qudiem Alla u Alla ħajajd li miskin, għażiż ibni x'għamillek u dak. Mela l-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 22. Intom naddaftu rwieħkom, min naddaf rwieħkom? Min naddaf rwieħhom? Jiena naddaftu rwieħi billi qatt update is-sottomettejt għal-kelma tal-verità. Biex permezz tal-kelma jkolli l-imħabba sinċira għall-aħwa u nħobbu li xulxin. Amen? Halleluja. Mela jiena x'għamilt? Qatt tal-kelma. Batt il-kelma tal-Alla, obdejta u ħallejta tnaddafni, timmaturani u tbiddilni. Alleluja. Issa ismawni. Kif jien ħanejn ruħi permezz li Alla jgħinni. Bil-kelma tal-Alla. Ħandurikom malajr ftit skritturi malajr. Morru fil-ktib ta' Luqa kapitlu 2. Iżamaw dal-prinċipju li permezz tal-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu il-nies tal-Alla għamluha. Luqa kapitlu 2. Hawnhekk għandek il-Marija vers 35. Ara x'jgħidilha l-anġlu lil Marija. Sa Marija kienet imwielda mill-ġdid.
Tinsewx, ġiet imlija bl-Ispirtu Santu. U Alla hekk, Alla wintu wkoll sejf jinfidlek ruħek. Taħseb li Marija minn dak kollu li għaddiet kellha tgħaddi minn trauma? Bla dubju. Marija bħali u bħalek kellha timxi bil-fili u tafda dak li Alla. Imma r-ruħa ġiet imweġġa, ġiet mifdija, ġiet mhux mifdija, biss ġiet mill-quta u mifluġa. Imma raxtajt fil-ktib ta' Luqa kapitlu 1 issa. Verse 46. Verse 46. Hallelujah. U Marija, bl-eżempju tagħha, nitalmu kif jiena u inti nibdew nejn ruħi waqt li Alla jgħinni. Imbagħad qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-murej. U l-ispirtu tiegħi, mela għandek l-ruħ u l-ispirtu ta' Marija, jifraħ f'Alla Salvatur tiegħi. Issa simgħuni xi ħaġa interessanti. Marija kienet taf minn xi ġejja ħatgħaddi. Il-weġġat li ħajkolla tgħaddi, ir-rejection li kellha tgħaddi. Tara li l-binażis li xi darba reddet jiġi mbiċċer ekkapoljat. U kif irrenjat fuq għadi? Mimlija bl-Ispirtu Santu bħalkom, kol mun minn min jissejjaħ Kristjan. Billi bdiet tifaħħar lill-Alla ħalli ruħha tola ma l-istess livell tal-ispirtu tagħha. Xi ħaġa interessanti, anka mill-lat xjentifiku psikoloġiku, ħafna studjużi jgħidu kemm ħelti li inti titkellem lilek innifsek. Tkellem lilek innifsek. Speak to yourself. Speak to yourself. Kif? Ħanorikom malajr xi eżempji. Morru fis-Salmi, fis-Psalms Psalmi 16. Morru hemmhekk malajr, ha. Ħanitolbu praise and worship team, come. Salmi. Ara x'jgħid is-salmista. Issa xi ħaġa wkoll interessanti, ma nafx hekk aċċindunajtu, fl-Iskrittura spiritu u ruħ fl-imkien ma tantx issemmew fl-imkien fit-Testament il-Qadim. Però iktar ktieb li jiftaħ fuq ir-ruħ fit-Testament il-Qadim huwa l-ktieb tas-Salmi. Sa Salmi David nemmen u bosta jemnu li kellu revelazzjonijiet tal-Messija, ta' xġej fil-kreazzjoni ġdida David, kellu a preview of what may be coming when the Messiah arrives on this earth. Kellu preview ta' xinu ġej meta il-Messija jasal u tibda l-kreazzjoni ġdida. Salmi 16, per eżempju, isma' għadi, ħarisni u Alla għax fik jien nisken, jienet lil-mulej, insidi, m'għandix ġiet ieħor ħliefek. Mela u tgħallem u jgħid lil-mulej. U tgħallem jitkellem mal-mulej u jgħid fuq il-mulej fuq innifsu. Issa isma'ha. 34:2 Salmi qed norikom xi sitturi, 34. Verse 1 u 2. Kull ħin imbirek il-mulej tifirħu dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi. Jisimaw il-fqajrin u jifirħu. Mela David ġelli l-nifsu, jolli leħnu u jiddikjara ifaħħar lill-Alla u juża l-sienu biex jolli ikabbar, jirreġuvena, jirrestawra, jinkoraġġixxi l-ruħu stess. Infatti, fis-Salmi 40, per eżempju, Salmi 43, morru hemmhekk, 43. Hemm ta' bosta ġifieri. Salmi 43. Vers, għanibdaw minn vers
4. U nidħol ħdej l-artal Alla ħdejn Alla. Ferħ u wena tiegħi. U rrodlok ħajr biċ-ċetra Alla tiegħi. Għaliex tintelaq ruħi tiegħi. Se naftit, ma' min jitkellem da. David itallem prinċipju ma tantx naraw fit-Testament tal-Qadim. Narawh biss fit-Testament il-ġdid, naraw ħafna, fejn Alla jallimna fit-Testament il-ġdid, kif inti tista' tkabbar ruħek billi tippurifika ruħek, billi tkabbar ruħek, billi timmatura ruħek, billi titkellem, tuġi mitkelma minn fommok il-kelma tal-Alla. Dak li aħna ngħidulu declarations of the word of God. L-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 22. Aħna ġejna msaffija permezz ta' xiex, għax għadna bdejna l-kelma tal-Alla. Il-Bibja xtejlek f'Romani kapitlu 10 vers 8 u 9. Fl-iskrittura ta' miktub, il-kelma qiegħda ħdejk, qiegħda f'fommok u f'qalbek. Il-kelma, imma jekk ma toħroġ minn fommok. X'mela x'tagħmel aħna meta l-bniedem tal-Alla jibda, isimgħuha. Għaliex tintelaq ruħ tiegħi u titħawwad ġewwa fija. Oj, ruħi, it-tama fil-mulejta. Mela qed jgħid lilu nnifsu, u spiritu qed jgħid lilu nnifsu ruħ it-tama fil-mulej, Gordon. He is speaking to himself. Qed jitkellem jgħid lilu nnifsu x'għandu jagħmel bruħu. Mela aħna sena ftit, meta inti tħossok depressed, f'liema area, spiritu jew ruħ? Fir-ruħ. Meta inti tħossok down, tħossok imdejjaq, tħossok imtaqqal, f'liema area spiritwalment jew fir-ruħ? Mela sena ftit, fir-ruħ. Kollha taqblu u kollha għandkom raġun u kollha qed tirrispondu tajjeb. Mela issa xi tagħmel? L-ispiritu tiegħek li huwa id-dominanti fit-tliet talenti, l-ispiritu tiegħek huwa dak li jiddomina, inti tikmanda lil ruħek tfiq. Per eżempju, ħsibiet ħżiena, ngħidilhom le, f'isem Ġesu Kristu, grazzi mulej nibda ngħid ħsibiet. Għalhekk inti t-tieni Korinti kapitlu 10 vers 4 u 5 dejlek li aħna nċanfru aħna nwaqqgħu ħsibiet u femiet li jqumu kontra. Dawk il-ħsibiet u l-femiet kontra minn fejn huma ġejjin? Mill-ħsibiet ħżiena, mis-soul tagħna li għadha tfiq, għadha tiġi reġivenata, tiġi mkabbra, tiġi mfejqa. U aħna x'nagħmlu? Inġarfu ħsibiet li jmorru kontra it-talim ta' Kristu rrieda tal-Alla. Mela jiena issa nitgħallem lil nifsi bħal m'għamlet Marija, bħal m'għamel David li nikmanda lil ruħi tkun infejqa. U l-mediċina ta' ruħi hija l-kelma. Meta jiena naqbad il-kelma u ngħidlu ruħi, immaġinazzjoni tiegħi, kun infejqa. Immaġinazzjoni tiegħi, minflok imma jkun huwa immaġinazzjoni ħżiena, nikmanda l-immaġinazzjoni tiegħi, jien spiritu, nikmanda l-ruħ jien biex ir-ruħ tiegħi taħseb titkellem taġixxi bħal l-ispiritu tiegħi jew l-ispiritu jien. Qed tifhmu għadi? Għalhekk David qal ruħi faħħar il-mulej u minn hemm it-tama għamel il-kuraġġ, xi tfisser għamel kuraġġ? Jiġifieri imtela bil-fidi. Amen. Infatti Salmi 103, morru hemm. Salm 103. ħanamlu għadan illum, eżerċizzju. Birek ruħi tiegħi il-mulej. Qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ismawna, u spiritu qed jgħid lilu ruħ x'għandha tagħmel. Mela minflok nibqa' depressed, minflok nibqa' down, minflok nibqa' nentertainja ħsibiet emozzjonijiet ħżiena negattivi li jmorru kontra l-arfin tal-Alla, nibda ngħid li l-immaġinazzjoni tiegħi, li l-ħsibiet tiegħi, l-emozzjoni tiegħi x'għandhom u kif jaħsbu jaġixxu. Għax l-ispirtu tiegħi huwa id-dominant one out of the three. Għax l-ispirtu tiegħi huwa poġġut ħaġa waħda ma' Kristu fuq ismewit fuq l-ola għawwa seta' u ħakma. Alleluja, kulħadd bil-wifa. Qed tifhmuha ħwassa? Per eżempju, ħanejdilkom dan, m'hemm bżonn taraw għax ħafna minnkom tafu bl-amen. Psalm 91. Int li tgħix għal-ken tal-oli,
li tammara d-del ta' dak li jista' kollox, ejt li l-mulej. Int kien tiegħi. U qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jien fik nittama. Ta' mhux qed jitlob ta' x'qed jagħmel. Qed jgħid dak li aħna ngħidulu jiddikjara. Ħafna mit-talb ta' ħafna Kristjani huwa treddin. Huwa give me, please do this, please do that, please do this. Meta Alla tgħidlek tiġà il-mediċina tiġà qiegħda f'qalbek u qiegħda f'fommok. Aqbad dik il-mediċina ibda ddikjara ħalli ruħek tfieq. Halleluja, kulħadd jolli dejjem miegħi. Biss qaddis ringrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek. Nirringrazzjak li inti tajtni l-qawwa tal-Ispirtu Santu u tajtni l-għodda tal-kelma eterna tiegħek il-logos li fuq fom issir rejma u ssir ħajja. Illum mulej nikmanda lil ruħi, kun imlija, kun koraġġuża ruħi, faħħar lil mulej. O ruħ tiegħi, int faħħar lil mulej. Ruħ tiegħi, kun infejqa mill-weġġat tal-passat. Ruħ tiegħi, kun irrestaurata, kun imġedda fis-sem Ġesu Kristu. O ruħ tiegħi, faħħar lil mulej u ifhem il-wedid u r-rieda tal-mulej għalik. O ruħ tiegħi, irċivi fejqan fik għax Ġesu Kristu bata wkoll fir-ruħ għalik biex din ir-ruħ tiegħi tkun infejqa fis-sem Ġesu Kristu. Illum mulej qaddis jien fi Kristu niddikjara li ruħi hija mfejqa, ruħi hija restaurata, ruħi hija mġedda, ħsibijieti, l-emozzjonijiet tiegħi, mulej qaddis il-ħsibijiet tiegħi, l-idejat tiegħi, mulej qaddis is-subconscious tiegħi, fejn hemm weġġat, fejn hemm feriti jiġu mfejqa fis-sem Ġesu Kristu. Mulej qaddis nillum niddikjara li ruħi hija mbirka, li ruħi hija mġedda, ruħi hija matura u ħaġa waħda mal-Ispirtu fi Kristu Ġesu. Grazzi mulej qaddis ta' dan, mulej jiena nfaħħa lill-Alla bruħi u bruħi jiena nolli lill-Alla sidi, bruħi jiena niddikjara li sidi huwa Ġesu Kristu. Li Ġesu Kristu huwa dak li fejjaqli u jirrestawrali ruħi għal glorja tiegħek missier. Halleluja. Illum jiena niddikjara li Ġesu huwa s-sit ta' ruħi, Ġesu huwa il-mulej ta' ruħi, huwa dak li salvani, huwa dak li fejjaqni. Mulej kull weġġa u ferita fir-ruħ tiegħi naqlaħħa minn ġafija u nikmanda biex titlaq il-barra minn ġafija. Ruħi hija mfejqa mġedda, reġuvenata u b'saħħitha. Dan niddikjaraħ f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. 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 Sekk inti qed tagħda l-messaġġ illum. Jekk ma fimtux 100% jew hemm affarijiet li għandek tixtieq tifhem iktar, mur ara l-messaġġi fuq il-YouTube, mur ġaraħ. U jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu u dal-kelma messitek u tixtieq tibda ħajja ġdida ma' Ġesu, qiegħda talba warajja, kulħadd jitlob warajja, jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, qiegħda talba warajja missi qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu huwa l-iben tal-ħaj, li huwa s-salvatur tiegħi, il-mulej tiegħi, li ju dak li meta lija fuq salib u permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħu jiena ġejt salvat. Illum jien ta' Ġesu Kristu. Nubieti maħfura, l-Ispirtu Santu jammar fija, illum jien twellejt minn ġdid. Natik glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Halleluja! Halleluja! Grazzi Ġesu. Narawkom eżis aħwa, narawkom hawnhekk is-sibt li ġej fis-7 ta' flaxija u l-ħadd fil-10. God bless you. Good night. Halleluja.